L-tajna ma' Glenn, member, ma' Nadine, u ma' l-komplament l-għarriċ l-udari per s-sanna t-tim kollu. Għatu ma' plus kom infuskom, please, please. Vera tajvin. Jina ħankellem il-xaħat minna, ma' jgħadija Debi, ħankellem il-Debi, ħat ma' jħu għalli, xta' melax, ma' Glenn l-tajna l-ewel. Il-kunċert spettakolari nfakkarkom fi 30 u l-31 ta' Ottubru. X'ħan istennew, x'sena naw, jina naf illi. ħan istennew x sena raw. Aħna nħobbi nħallu dak l-element ta' sorpriża, ġifieri tajjeb li ma tħallux għall-aħħar għax jafu tibqgħu b'xi berim nieħor kif jgħid il-Malti u ma sibux biljetti. Allura aħna nħeġġukom ejjew ħafna segwew anke l-kunċerti tagħna fil-passat. Għanna ħafna affarijiet sbieħ, ġifieri kanzunetti moderni. Però aħna ngħidulkom ejjew iltaqgħu ma' anime għaliex anime barra li huwa gospel choir. Huwa familja. U dak il-feeling biex ngħidu hekk kif jgħidu l-Ingliżi. Aħna nippruvaw nwasluh u naħseb li rna xinna nwasluh. Bla dubju. Lil dawk. Bla dubju. Grazzi lilkom li kontu magħna. Grazzi lilek. L-informazzjoni wkoll issibuha fuq il-Facebook page tagħna. Jiena ħafakkarkom għandna reklami issa wara għandna ħafna affarijiet il-VIP lunch ma l-iskjettu, għandna wkoll ħafna affarijiet il-VIP house fejn għandna l-Benewtonia u għandna ħafna sorpriżi. Bqgħu magħna nkun magħkom dalwaqt. Bqgħu hemm.